Ħafna mobiles tal-għamla BlackBerry antiki millum mhux se jibqgħu jaħdmu. Dan wara li l-kumpanija llum stess se titfi s-sistema li tforni dawn il-mobiles li għal numru ta' snin kienu meqjusa popolari daqs l-iPhones li llum issibuhom fi kważi idejn kulħadd. Fil-fatt fl-2009 u l-2010 il-mobiles tal-BlackBerry kienu jgħoddu madwar 20% tal-smartphones kollha li kienu jintużaw madwar id-dinja. Id-deċiżjoni wara t-terminazzjoni ta' dawn il-mobiles li mal-bidu tal-millenju l-ġdid kienu f'idejn kulħadd speċjalment dawk li xogħolhom jirrikjedi tweġib ta' ħafna emails waslet wara li l-popolarità ta' dan il-mobile naqset sew maż-żmien. Madankollu x'naqqas għal din il-popolarità. L-ewwel raġuni hija li n-numru ta' pjattaformi ma' snin ma baqgħux konformi mas-sistemi tal-BlackBerry b'riżultati li ma ġewx adattati u finalment disponibbli għal dawn il-modelli. Fost dawn il-pjattaformi hemm WhatsApp, BBC iPlayer u anke YouTube. Responsabbli wkoll għan-noqqos fil-popolarità tal-BlackBerry huma l-introduzzjoni tas-sistemi iOS u Android fl-2013 li huma responsabbli għat-tħaddim ta' ħafna mill-mobiles moderni tal-lum il-ġurnata. F'dik l-istess sena ħafna stennew li l-kumpanija BlackBerry terġa' tirxox tal-popolarità tagħha madankollu dan ma kellux ikun hekk kif inbijaw biss ftit anqas minn 6 miljun mobile f'sena. Min-naħa l-oħra l-kumpanija Apple kienet biegħet 9 miljun iPhone f'9 ijiem biss. Ħafna jattribwixxu n-nuqqas ta' popolarità ta' dan il-mobile mal-fatt li ma adattax mal-medda ta' żmien u njora dak li kienu qed jagħmlu kumpaniji bħal Apple u Samsung fejn bdew jimmanufatturaw mobiles li jaħdmu kollha bit-taċċ.